Il-President nominat tal-Kummissjoni Ewropea, Ursula von der Leyen, qalet li mhux se taħsebha darbtejn biex titlob lill-Istati Membri Ewropej jinnominaw iktar nisa għal kummissarji Ewropej jekk il-lista inizjali ma tinkludix biżżejjed nisa. Qalet dan fid-diskors tagħha fil-Parlament Ewropew qabel il-vot dwar in-nomina tagħha biex tmexxi l-Kummissjoni Ewropea. Qalet li fiktar minn 60 sena ta' integrazzjoni Ewropea kienu inqas minn 20% l-ammont ta' nisa li servew fil-Kummissjoni Ewropea. If member states do not propose enough female commissioners, I will not hesitate to ask for new names. Since 1958, there have been 183 commissioners. Only 35 were women. Qalet li n-nisa jiffurmaw nofs il-popolazzjoni u għalhekk jistħoqilhom rappreżentanza ekwa. Tkellmet ukoll dwar l-immigrazzjoni fejn qalet li l-Unjoni Ewropea għandha dmir morali u legali li ssalva l-ħajjiet. At sea, there is the duty to save lives. And in our treaties and conventions, there is the legal and moral duty to respect the dignity of every human being. The European Union can and must defend these values. The European Union needs humane borders. Saħqet li fl-aħħar 5 snin il-Mediterran sar wieħed mill-iżjed fruntieri perikolużi hekk kif mal-1000 persuna tilfu ħajjithom huma jfittxu ħajja aħjar. Għalhekk iridu jiġu miġġielda traffikanti tal-bnedmin u l-kriminalità organizzata filwaqt li fissret il-bżonn li tinbeda malajr riforma ta' Dublin minkejja li dawn id-diskussjonijiet se jkunu diffiċli ħafna. We need empathy and decisive action. I am aware of how difficult and divisive discussions on these issues are. We need to address the legitimate concerns of many. Fid-diskors tagħha, von der Leyen għamlet aċċennu kollha t-tibdil fil-klima fejn qalet li trid li sal-2050 l-Ewropa jkun l-ewwel kontinent li jilħaq neutralità fl-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju. To make this happen, we must take bold steps together. Our current goal of reducing our emissions by 40% by 2030 is not enough. We must go further. We must strive for more. A two-step approach is needed to reduce CO2 emissions by 2030 by 50, if not 55%. Spjegat li fl-ewwel mitjum tagħha fit-tmum tal-Kummissjoni Ewropea se tressaq leġiżlazzjoni biex il-mira tal-2050 tkun imsejsa b'qafas legali. Biex dan lan jintlaħaq qalet li se jkun hemm bżonn investiment qawwi. Ipproponiet li partijiet mill-Bank tal-Iżvilupp Ewropew jiddawru f'Bank tal-Klima. Dwar Brexit, von der Leyen qalet li l-Kummissjoni tagħha hija miftuħa għal estensjoni oħra jekk ikun hemm raġuni valida. Von der Leyen qalet li fid-dawl ta' inċertezza globali u d-dinja dejjem iktar protezzjonista, l-Ewropa trid tingħaqad mill-ġdid. Qalet li min jixtieq dan se tkun magħhom bħala ġellieda passjonali iżda min jopponi dan se jsib fiha għadu kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.